Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. F'dan il-perjodu tar-Randan, assoċjat ma' riflessjonijiet u dbatijiet huma ħafna tħejjiet li jkunu qed isiru minn diversi għaqdiet tal-Knisja u volontira biex jittellaw rappreżentazzjonijiet li jfakru fil-passjoni ta' Ġesu. One News żar il-maħżen tal-Għaqda Kummissjoni Festa Esterna tal-Fgura, fejn qed isiru l-provi ta' rappreżentazzjoni ħajja li se tittella f'5 ix-xirka u fil-ġimgħa l-kbira. Id-direttur ta' din ir-rappreżentazzjoni, Jeffrey Xikluna, spjegalna l-ħsieb wara l-isem tar-reċta Ecce Homo. Ħsibt li anka fuq il-diskors kif jgħidu n-nies miskin sar Ecce Homo, ovvjament ħadd minn fuq dik l-idea, imma dal-każ mhux l-Ecce Homo fiżikament, ovvjament ħan nitkellem fuq l-Ecce Homo li kif jaqbad isofri l-bniedem fil-ħajja tiegħu. Fil-fatt din ir-rappreżentazzjoni moderna għandha lan li tirrifletti l-passjoni ta' Kristu fid-dbatijiet li jeżistu fil-ħajja tal-lum. Id-dbatija ta' Kristu kulħadd jaf kemm bata, imma illum il-ġurnata nieħduha for granted ħafna meta jbati xi ħadd fil-ħajja. Pereżempju jekk naraw ħanġib eżempju li ma ċibtux fil-play f'din rappreżentazzjoni, ix-xieħ li huwa ġo San Vincenzi jew ġo sptar ta' xjuħ. Mitluq waħdu minn ħadd ma jmur jaraħ bħalissa dak tħossu isu Ecce Homo għax ħallewh waħdu. Din ir-rappreżentazzjoni se tittella bis-sem ta' madwar 10 żgħażagħ u adulti, fosthom adolescenti li attendu l-Fgura Youth Center. Tkellimna ma' Xali Saliba, żagħżugħa minn dan iċ-ċentru, li spjegatilna dwar il-karattru li se tirrappreżenta. Jien il-karattru tiegħi qed jirrappreżenta tifla li tkun bullied, cyberbullied ukoll jidħol f'xi biċċa, imma l-iktar bullied hekk in person u l-iktar Ecce Homo għallum. Sasina lil Gabriel Portelli, żagħżugħ li se jinterpreta l-karattru ta' Assis, għaliex għażel li jieħu sem f'rappreżentazzjoni bħal din. Jien iddeċidejt biex nieħu sem f'dan ir-reċta għax tkun l-ewwel ħaġa tkun hekk esperjenza li jkun xi ħaġa hekk ġdid u nkun naf aktar lil nnifsi. U wkoll nkun qiegħed nirrappreżenta l-Fgura Youth Center ukoll biex nuru kemm aħna kapaċi. Din ir-rappreżentazzjoni ħajja se ssir fil-maħżen tal-Armar fil-Fgura f'5 ix-xirka bejn it-8 u l-11 ta' filgħaxija u fil-ġimgħa l-kbira bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar. Id-dħul huwa b'xejn.